F'konferenza tal-aħbarijiet is-sibt wara nofsinhar ingħataw id-dettalji dwar kif u meta se tibda titħallas lura ir-reġistrazzjoni żejda fuq karozzi reġistrati Malta li kienu tħallsu bejn l-ewwel ta' Mejju 2004 u l-31 ta' Diċembru 2008. Il-Ministru għat-Trasport u l-Infrastruttura Joe Mizzi qal li din hija wegħda elettorali oħra ta' gvern li jwettaq dak li wiegħed. Fil-fatt, is-sidien tal-vetturi se jibdew jirċievu l-ewwel ħlas f'April li ġej. L-Unjoni Ewropea kienet sejħet din it-taxxa waħda illegali, filwaqt li l-Kummissjoni Ewropea kienet ikkonfermat li dawn il-flus iridu jingħataw lura. L-iskema se tkun qed tapplika għall-ewwel sit tal-vettura irrispettivament jekk il-vettura għadix għandu bieħa jew skrepja. Biex tapplika għar-Refund Registration Scheme, il-vettura trid tkun irreġistrata għall-użu personali. Dan ifisser li vetturi tal-kiri u dawk kummerċjali mhumiex eliġibbli għal din l-iskema. Barra minn hekk japplikaw ukoll vetturi li jesaw mhux aktar minn 8 min nies, jiġifieri li jaqgħu taħt il-kategorija M1 u vetturi li jintużaw għal ġar ta' affarijiet li ma jaqbżux 3.5 tunellati, kategorija N1. Japplikaw ukoll għal din l-iskema muturi kif ukoll quad bikes li ma jaqbżux il-veloċità ta' 45 km fis-siegħa. Kull min se japplika għal din l-iskema fuq aktar minn 3 karozzi se jingħata rivużjoni fuq l-ogħla reġistrazzjonijiet ta' 3 karozzi. Il-Ministru għall-Finanzi Edward Cicluna qal li dan il-Gvern qed iwettaq wegħda li kienet diġà ippjanata sew qabel l-elezzjoni ġenerali. Fil-fatt fil-budget ta' din is-sena hemm allokati 3.5 miljun euro biex tibda tingħata din ir-rivużjoni tat-taxxa mingħajr mu se jkun affettwat ħażin il-budget. Dan hu possibbli għaliex dan il-Gvern qed jaħdem bil-għaqal. Ir-rivużjoni b'valur totali ta' 31 miljun euro se tingħata lill-40,000 sit ta' vettura. Huwa kalkulat li dawk eliġibbli se jingħataw ammont ta' bejn 500 euro u 1,000 euro fuq medda ta' 7 snin. Is-Segretarju Parlamentari għall-Ġustizzja Owen Bonnici qal li tfasslet ukoll sistema ta' judicial review fejn dawk li japplikaw se jkollhom ukoll dritt tal-appell. Huwa ringrazzja lill-Prim Ministru Joseph Muscat għall-ħidma tiegħu għaliex dejjem hemmen li din l-iskema se tidħol fis-seħħ. Owen Bonnici qal ukoll li l-Gvern qed jintrabat lil persuni li fetħu kawża u kellhom raġun mhux se jkunu qed iħallsu l-flus. Il-Ministru għat-Trasport u l-Infrastruttura Joe Mizzi qal li se jkun hemm persuni mħarġin apposta biex iwieġbu l-mistoqsijiet għall-pubbliku u jassistuhom dwar kif se jibbenefikaw minn din l-iskema. Huwa ħabbar li l-ġimgħa d-dieħla se jitwaqqaf customer care fil-Ministeru fejn wieħed jista' jagħmel kuntatt tal-informazzjoni kemm fuq free phone 8007 2373 kif ukoll permezz ta' email fuq grandscheme.tm@transport.gov.mt. Il-Ministru Joe Mizzi ħabbar ukoll li l-iskema se tiġi pubblikata fil-Gazzetta tal-Gvern. Sa dan it-tant, Transport Malta se tkun qed tibgħat applikazzjoni d-dar lil kull min huwa eliġibbli għall-iskema. Din għandha tintbagħat lura sal-14 ta' Marzu li ġej.